Numru ta' spetturi mill-Awtorità Maltija għall-Mediċini bdew jirċievu taħriġ fuq sterile manufacturing li se jgħinhom jindirizzaw sfidi li jaffaċċjaw fl-industrija farmaceutika. Sunil Doshi, direttur maniġerjali ta' Pharmasol Europe Limited, tkellem dwar fiex se jkun qed jinvolvi l-istess taħriġ. Inspector of the Medicine Authority of Malta will be trained into inspecting facilities which manufacture injectables of all kinds. Today, the authorities don't inspect injection facilities. So after this training, they will have some more trainings, some more exposure, and then they will start approving the facility internationally on injectables. Mal-10% tal-budget tal-Awtorità tal-Mediċini ikun allokat għal taħriġ u oqsma li jgħinu lill-impjegati jikbru jiżviluppaw u jkunu esposti internazzjonalment. Gabriel Flores mill-Awtorità fisser kif it-taħriġ lill-ispetturi se jsaħħaħ il-viżjoni tal-Awtorità. Illum huwa pass importanti ħafna l-Awtorità fil-viżjoni tagħha minħabba li l-Awtorità fi-2013 bdiet tagħmel numru ta' spezzjonijiet barra mill-pajjiż. B'dawn l-ispezzjonijiet niċċertifikaw u naraw li l-kumpanija timxi skont standards Ewropej u ċ-ċertifikat li toħroġ l-Awtorità dwar mediċini ikun validu mal-Ewropa kollha. Bħalissa l-Awtorità qed tħares lejn tip partikolari ta' pilloli l-sterile manufacturing biex bit-taħriġ tissaħħaħ il-kompetenza tal-ispetturi bilan li jkunu jagħmlu iżjed spezzjonijiet anki barra mill-pajjiż. Fil-fatt sa issa saru 15 il-spezzjoni barra mill-pajjiż u l-għanu li l-Awtorità tkompli timraħ f'dan il-kuntest. L-ispezzjonijiet issa saru fl-Indja prinċiparjament u s-Serbja u issa qed inħarsu wkoll li niftħu lejn iċ-Ċina li hemm suq wiesa' ħafna u l-Awtorità hija interessata li tissigura u tiċċertifika li anke l-mediċini li ġejjin miċ-Ċina ikunu ċertifikati mill-Medicines Authority. Il-Ministru Helena Dalli deskrivit lil Malta bħala katalista għal kumpaniji farmaceutiċi u żiedet kif pajjiż għandu l-ingredjenti kollha neċessarji biex jattira kumpaniji fis-settur. B'dawn l-ispezzjonijiet f'pajjiżi diversi jiżdiedu n-numru ta' faċilitajiet li minnhom jistgħu jiġu l-mediċini. Flores enfasizza li kull prodott li jiġi Malta jiġi minn faċilitajiet awtorizzati. Bekk inkun qed insaħħu l-kompetizzjoni, inżidu l-aċċessibilità tal-mediċini u nassiguraw il-pazjent u l-konsumatur li l-mediċini li għandna Malta huma ta' kwalità tajba u ġejjin minn sorsi tajbin.